Waħda mill-ikbar deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru f'din il-leġislatura kien li żied il-paga tiegħu b'500 € fil-ġimgħa. Lawrence Gonzi ħad din id-deċiżjoni fi żminijiet fejn il-poplu kienet jintalab jagħmel is-sagrifiċċji. Mistoqsi minn One News jekk bħalissa hux qed jieħu din iż-żieda, il-Prim Ministru ma weġibx. Fl-istess ħin Lawrence Gonzi ġustifika ż-żiediet li ħadu l-Ministri tiegħu. Tkellem ukoll dwar il-weda ta' tnaqqis fl-income tax. Lawrence Gonzi kien wieħed li se jdaħħal din il-miżura sa mill-ewwel baġit ta' din il-leġislatura. 3 snin wara, Lawrence Gonzi għadu mhux qed jgħid meta se jżomma din il-weda li kien għamel huwa stess ftit żmien qabel l-elezzjoni ġenerali. U meta nkunu aħna stess persważi li miżura bħal dik sa tkompli tkabbar il-kompetittività ta' pajjiżna u tkabbar il-ħidma ekonomika, allura dik id-deċiżjoni noħduha wkoll. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-pjan ta' salvazzjoni għall-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. Madankollu ma qalx meta se jkun lest ir-rapport li qed jitħejja mill-Gvern dwar l-ażjenda. Dwar is-saħħa, Lawrence Gonzi faħħar is-servizz eċċellenti tal-Isptar Mater Dei u ma semma xejn dwar l-iffullar fis-swali tal-isptar u l-istennija twila fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ekonomija u kif il-mira tal-Gvern hija li sal-aħħar ta' din is-sena id-deficit jinżel taħt 3%.